Dan il-gvern huwa kommess li jkompli jieħu miżuri konkreti li se jwasslu għal titjib fl-ambjent. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-Ministru Leo Brincat waqt ir-raba' laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika mal-Kabinett bit-tema Gvern li jisma'. Fost oħrajn Leo Brincat ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jitħabbar pjan ta' azzjoni dwar it-tkattir ta' green jobs. Barra minn hekk sal-aħħar tas-sajf se tkun tħabbret policy konkreta dwar il-ħarsien tas-siġar. Illum enforcement tal-liġijiet b'ċertu saħħa fuq abbużi li jsiru dak li aħna nsejħu l-istupru tas-siġar ftit li xejn għandna. Għalhekk aħna l-ewwel pass li se nagħmlu huwa li nsaħħu li notice ħalli inqas dik is-saħħa legali li kien hemm qabel illi narġgħu inqas intu ħajja ġdida. Minn hemmhekk il qudiem nittama nkunu f'pożizzjoni nindirizzaw problemi bħalma semma fil-Fgura u problemi f'diversi lokalitajiet oħrajn. Sa dan it-tant il-Gvern se jkun qed jilqa' sottomissjonijiet bil-miktub sabiex jisma' suġġerimenti tal-poplu dwar kif jista' jieqaf l-istupru tas-siġar. Se jittieħdu miżuri konkreti favur stil ta' ħajja aktar nadifa, bħal eżempju l-Ministru semma l-bicycle lanes aktar strutturati li se jgħaddu minn triq il-kosta f'Baħar iċ-Ċaq. Leo Brincat sar li ħatar lill-ambjentalist Edward Mallija sabiex imexxi grupp ta' esperti li għandhom jistabilixxu għaliex l-impjant ta' riċiklaġġ tal-iskart Sant'Antnin mhux qed jiġġenera enerġija daqskemm kien imwiegħed minn gvern preċedenti. Investigazzjonijiet simili qed isiru dwar l-operat tal-Waste Serve. Ma setax jonqos li jissemma l-fatt li ninsabu f'riskju li nitilfu fondi Ewropej għal proġett ta' riġenerazzjoni tal-miżbla tal-Matab minħabba nuqqas ta' pjanar ta' gvern preċedenti. Kemm il-Ministru kif ukoll is-Segretarju Parlamentari assiguraw li l-Gvern se jkompli bid-dialogu mal-entitajiet kollha konċernati dwar il-kaċċa u l-insib. Il-Ministru Brincat assigura li se jkompli jonora l-kunċett ta' kaċċa sostenibbli. Is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jinħarġu 3 avviżi legali li għandhom jirregolarizzaw il-ħwienet tal-annimali domestiċi, is-santwarji tal-annimali u l-mod kif jinġarru annimali domestiċi minn pajjiż għal ieħor. Stqarru ukoll li fil-futur qrib se jinbnew postijiet tal-kenna żwiemel tal-karozzini f'lokalitajiet bħal Taslima, San Ġiljan u San Pawli l-Baħar. Kelliema fisem id-Dipartiment tal-Animal Welfare kellhom kliem ta' tifħir għal dan il-Gvern li qed jaħdem qatih sabiex id-drittijiet tal-annimali jkunu dejjem imħarsa. L-ewwel darba mhux biss se jkun hemm politiku responsabbli minn qasam ta' drittijiet tal-annimali, imma se jkollna pjan fit-tul biex dawn il-5 snin li ġejjin insaħħu l-faċilitajiet u ngħinu sabiex l-NGOs ikollhom aktar sem u vuċi f'dan il-qasam. L-inizjattiva Gvern li jisma' kienet imwiegħda qabel l-elezzjoni ġenerali u qed issir f'inqas minn 100 jum minn meta nħatar gvern ġdid.